kien ċittadin bil-għal u ma tridx li tibqa' l-art. Għamel bħali insa l-banek, mur investi f'kandidat. Ix-xurtjat li jitqajt miegħu qatt ma ninsa dakinhar. Hekk kif qorbot l-elezzjoni ġie ħabbat lil-bib tad-dar. Ġie ħabbat lil-bib tad-dar. Ġie ħabbat lil-bib tad-dar. Fil-kju ħalli niqdew l-onorevoli nistennew fil-kju biex nindew fil-parlament siġġu tajni fil-kju u għalih ta' bdejt nirsisti kemm il-sallun inżildu tlajt biex waħħadlu l-post tal-sloli għax kemm ħajti isu grajt fuq quddiem meta jitkellem il-maqtur il-fuq nallih kull ritratt li ġabu tiegħu żgur li ssibni qiegħed fih. Żgur li ssibni qiegħed fih. Żgur li ssibni qiegħed fih. Fil-kju ħalli niqdew l-onorevoli nistennew fil-kju biex nibdew bih fil-parlament siġġu tajni fil-kju biex nistenna xi riċetta għal check-up ġewwa l-isptar. Mhux se noħli l-ħin nistenna niġri mmur infittxu d-dar. Għandi dritt li nippretendi li qabbisni l-kjujiet għax kont jien fuq quddiem miegħu f'dawk id-dimostrazzjonijiet. F'dawk id-dimostrazzjonijiet. Id-dimostrazzjonijiet. Fil-kju ħalli niqdew l-onorevoli nistennew fil-kju biex nibdew bih fil-parlament siġġu tajni fil-kju ġewwa darb l-inkwatri tiegħu bejn is-santi mixewlin għax biex għajnek titla' s-sema trid issib qaddis ħanin għax dil-gżira ċkejkna ċentru tal-Mediterran mill-qaddisin qatt maħna nieqsa jgħira lina l-Vatikan. Jgħira lina l-Vatikan. Jgħira lina l-Vatikan. Fil-kju ħalli niqdew l-onorevoli nistennew fil-kju biex nibdew bih fil-parlament siġġu tajni fil-kju ħalli niqdew l-onorevoli nistennew fil-kju biex nibdew bih fil-parlament siġġu tajni fil-kju Grazzi.